Ta' kull filgħaxija Pjazza San Pietru fil-Vatikan qed tinbidel f'oażi ta' talb għal Papa Franġisku. Miet ta' nies li jiżdiedu sew fit-tmiem il-ġimgħa qegħdin jinġabru biex fid-disa jitolbu r-Rużarju li jitmexxa minn kardinal. Fil-velja tal-bieraħ fil-għaxija għall-ewwel darba minn ġie rikoverat fl-Isptar Ġemelli, id-dinja semet il-vuċi tal-Papa Franġisku. F'messaġġ awdjo li xxandar fi Pjazza San Pietru btul ta' anqas minn nofs minuta u bi kliem imlissna b'diffikultà, il-Papa uża l-lingwa materna tiegħu, l-Ispanjol, biex irringrazzja lin-nies għat-talb tagħhom. Agradezco de todo corazón las oraciones que hacen por mi salud desde la plaza. Los acompaño acá. Que Dios los bendiga y que la Virgen cuide. Gracias. Id-direttur tas-sala stampa tal-Vatikan Matteo Bruni spjega li kien il-Papa stess li xtaq li dan il-messaġġ jiġi rrekordjat u jixxandar. Matul il-ġurnata nies baqgħu jinġabru quddiem l-Isptar Ġemelli, b'ħut iħallu xemat fjuri u messaġġi ta' awguri għal fejqan ta' malajr. L-aħħar komunikazzjoni dwar saħħet il-Papa ħarġet mill-Vatikan filgħodu fejn ġie rrappurtat li il-Papa kellu lejl ta' mistrieħ. Fl-isfond tal-istabilità fil-kundizzjoni ta' saħħet il-Papa tobba ddeċidew li kemm il-darba ma jseħħux affarijiet eċċezzjonali, illum ma jinħareġ bulettin mediku fil-għaxija kif kien qed jiġri fl-aħħar jiem il-bulettin mediku li jmiss jiġi ppubblikat għada. Dan bl-ebda mod ma jfisser li s-sitwazzjoni ta' saħħet il-Papa m'għadix komplessa.